L-element soċjali tal-festa jintlaħaq matul il-jum f'Marsa Xlok fejn ġimgħat ta' Maltin u turisti ċelebraw permezz ta' ikel u xorb tipiku Malti, lok tradizzjonali u għana. Festa nħobbu ħafna. Min jiġi joqgħod jilgħab it-tombla minn dawra bid-dajsa. Jinnu pjaċirek li jkunaw in-nies. Kunaw monti sabiħ, ikel xorb, tombla, kunaw naqra minn kollox. U tradizzjonalment fil-festa ta' San Girgor il-Maltin u l-Awċin jieħdu wkoll l-ewwel awma. X'qalulna n-nies dwar dan? Jien akka fis-sajf kważi nħossu naqa' kiesaħ, sepp wara llum. Imma nammirhom minn jaqbes jom bħallum. U tieħodha l-ewwel awma jew taw? Jieħu l-ewwel awma, m'għandix ortelhom fis-sajf jien. Ma lax ma nafx kemm kiesaħ il-baħar jew. Kemm kiesaħ, naraw il-ħut jaqbes qiegħed issa sirna biex nomu. L-element reliġjuż jintlaħaq fil-għaxija bl-Arċisqof Charles Scicluna jmexxi pellegrinaġġ penitenzjali fil-festa ta' San Girgor fl-okkażjoni tal-ġublew tal-Fratellanzi bis-sem ta' aktar minn 300 fratel f'Malta. Il-pellegrinaġġ li din is-sena se jsir fl-eku ta' dak li qed iseħħ fil-Vatikan bit-tħejjid tal-funeral tal-Papa Franġisku jibda mill-Knisja tal-Madonna tal-Ħnina, ikompli sal-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina, jintemp qudiesa fil-Knisja ta' San Girgor fiż-Żejtun. Evidenti fost il-Maltin li tkellimna magħhom is-sentimenti ta' niket għal-mewt tal-Papa Franġisku. Dispjaċini ħafna. Ħassejt ħafna għalija. Dispjaċini għal ħafna. U l-istennija l-konklavi. Jekk il-ħaq Papa Malti, għara kemm ikunu gburin. L-oriġini tal-festa ta' San Girgor li dari kienet ukoll festa pubblika għandhom l-eruq tagħhom fis-seklu 16 fl-1781. Meta b'digriet mill-Isqof Vincenzo Labini kien deċiż li l-festa tkun iċċelebrata dejjem fl-ewwel erba' li jsegwi l-Għid il-Kbir. Id-Direttorat tal-Kultura Kunsill Lokali organizza wkoll programm ta' attivitajiet blana u sensiela ta' spettakli mill-iżbandiraturi di Fajenza fi Pjazza San Girgor. Saret ukoll infjarata fuq it-suntir tal-Knisja ta' San Girgor bis-sem tal-pubbliku u għad ta' żjarat ta' tfal. Bosta bankarelli kienu esebiti b'suġġetti marbuta mal-wirt intaġġibbli bħal plazzi tal-melħ, nażżiela u l-bittilla. Il-Ministru għal-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali u Bonice għallu gburi li San Girgor qed ikun iċċelebrat b'attivitajiet kulturali, mużika, għana u attivitajiet edukattivi. Fl-okkażjoni qal isservi biex il-wirt intanġibbli tal-Maltin jitressa eqreb lejn il-poplu.